Fid-9:15 tal-ħadd filgħodu tellaw fl-ispazju biċċiet tal-ġilda minn saqajn ta' Maltin li għandhom id-dijabete u li huma infettati bl-ulċeri. Dan biex jiġi studjat l-impatt fuq il-batterja li tinsab f'dawn l-ulċeri f'ambjent ferm differenti minn dak li nsibu fil-laboratorji fid-dinja. Il-proġett xjentifiku msejjaħ Mallet huwa l-ewwel studju għal pajjiżna li se jsir fl-Istazzjon Spazjali Internazzjonali. Dan qed isir mill-Università ta' Malta flimkien ma' qatt ta' msieħba oħra u sejħu madwar 54 jum. F'dawk il-jiem se jiġi studjat il-mod li l-batterja taġixxi għall-ambjent aħraġ li hemm fl-ispazju. Il-koordinatur tal-proġett, il-professur Joseph Borg, tenna li l-ispazju huwa estensjoni tal-laboratorji fid-dinja, differenza li jista' joffri riżultati differenti li sissa għadna qatt ma rajna. Fih ħafna apparat u attrezzat li ma ssibhomx ġewwa Malta u anke fid-dinja, fosthom hemm il-microgravity u r-raġġi solari li mhumiex għolja daqskemm huma fid-dinja u dak huma għodda differenti li m'għandniex hawnhekk li permezz tagħhom tista' toħroġ affarijiet ġodda jew innovattivi li nixtiequ naraw. Ix-xjentista Christine Gatt qalet li r-riżultati minn dawn l-istudji se jiġu analizzati sabiex ikun jista' jiġi żviluppat trattament jew anke mediċina għal persuni bid-dijabete f'Malta. Id-dijabete hija kundizzjoni komuni fost il-Maltin u jsiru madwar 400 ta' amputazzjoni ta' siq jew parti minnha fis-sena. Meta jerġgħu jiġu lura, ħanerġgħu nanalizzawhom biex idealment, potenzjalment insibu biomarkers li nistgħu nittargetjaw biex imbagħad ikun hemm treatment jiġu trattati aħjar u jkun hemm personalized treatment. Il-kumpanija Arcafort se segwi kull żvilupp f'kull ħin tal-ġurnata permezz ta' monitoraġġ li għandha mal-istazzjoni spazjali. Il-kumpanija Evolve ukoll hija parti mill-kollaborazzjoni ta' dan il-proġett li sab l-appoġġ ukoll mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-MCST. Id-direttur eżekuttiv ta' Arcafort, Gordon Grech, tenna li matul il-monitoraġġ kollu se jitniżlu stampi u informazzjoni kollha meħtieġa biex l-istudji jsir fuq numru ta' data miġbura. Din l-informazzjoni mbagħad ħadd tinżel ġod data centers tagħna fejn hemmhekk tkun qed tiġi proċessata u nkunu nistgħu nagħmluha available għat-tim li qiegħed l-Università ta' Malta biex ikunu jistgħu jaraw l-andament ukoll tal-esperiment. Dan huwa biss il-bidu. Hekk kif l-ispazju jista' jwassal għal firxa aktar wiesa ta' esperimenti mediċinali oħra.